Pajjiżna baqa' jgawdi mill-aħjar rating li qatt tingħata mill-Aġenzija Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu id-DBRS Morningstar. Dan hekk kif fl-aħħar rapport tagħha għal darb'oħra konfermat ir-rating ta' A high stabbli għal pajjiżna, mill-ġdid ċertifikat mill-aqwa għall-ekonomija Maltija. L-esperti ta' din l-Aġenzija sostnew li l-irkupru ekonomiku wara l-pandemija kien b'saħħtu aqwa minn dak f'pajjiżi Ewropej. Dan fil-waqt li d-deċiżjoni li jinżammu l-prezzijiet tal-enerġija u fuel stabbli naqsu mill-effetti ekonomiċi tal-gwerra fl-Ukrajna. Fil-waqt li l-esperti tad-DBRS Morningstar innutaw li dan qed iwassal għal deficit akbar minn dak ta' pajjiżi oħra, ir-riskji ta' dan huma baxxi minħabba l-livell baxx tad-dejn nazzjonali kif ukoll id-dinamiżmu tal-ekonomija Maltija. Fil-fatt skont l-esperti indipendenti tad-DBRS, pajjiżna rreġistra rkupru b'saħħtu li ħabbata mal-aktar spediti fl-Unjoni Ewropea. Dan kien attribwit għal politika tal-Gvern, speċjalment il-miżuri ta' sosten fiskali u l-politika ta' prezzijiet stabbli tal-enerġija. Fl-istess waqt l-esperti barranin qed ibassru li minkejja l-kundizzjonijiet internazzjonali li qed jeħżienu l-ekonomija Maltija se tibqa' tikber. Dan minħabba li l-għolli tal-ħajja mistenni jonqos kif ukoll għax se jkun hemm impatt pożittiv mill-użu ta' fondi Ewropej. L-esperti indipendenti tad-DBRS jiddeskrivu wkoll li tkabbir li ra s-suq tax-xogħol f'pajjiżna fl-aħħar 3 snin bħala remarkable. Brabta mal-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna l-Aġenzija ta' Kreditu tinnota kif il-Gvern qed jimmira li jnaqqas id-deficit taħt 3% sal-2027. Dan fil-waqt li fuq medda ta' sentejn id-deficit se jkun tnaqqas kważi bin-nofs għal 4.5% minkejja s-sosten qawwi li qed jagħti l-Gvern biex jiġu protetti l-familji u n-negozji mix-xokk taż-żieda fil-prezz tal-enerġija. Fil-waqt li minnaħa l-oppożizzjoni takkuża lill-Gvern li jabba lil pajjiż b'dejn mhux sostenibbli, ir-rapport tad-DBRS jgħid li l-proporzjon ta' dejn huwa inqas minn dak antiċipat qabel. Dan minħabba tkabbir reali u l-inflazzjoni biex bekk jibqa' sew taħt is-60% tal-prodott gross domestiku kif stabilit fit-Trattat ta' Maastricht. Fil-fatt, id-DBRS Morningstar tiddeskrivi l-livell ta' dejn bħala moderat u li jagħti spazju għall-għajnuna fiskali f'każ ta' xokkijiet ekonomiċi ġodda. L-esperti ta' DBRS jikkonkludu wkoll li Malta għamlet progress sinifikanti biex ittejjeb il-governanza u l-istrutturi istituzzjonali fl-aħħar snin. Dan fil-waqt li jgħidu li huma jemmnu li l-Prim Ministru Dr. Robert Abela jiggarantixxi kontinwità fejn jidħol it-titjib tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Fil-fatt b'reazzjoni għal dan ir-rapport il-Prim Ministru Robert Abela afferma dak li konkludew l-esperti ta' DBRS Morningstar kif irrimarka li din l-amministrazzjoni se tkompli bil-politika tagħha ta' kontinwità fil-waqt li twettaq aktar riformi istituzzjonali.